Fl-istudji turistiċi huwa importanti li dak li jkun jisfrutta opportunitajiet ta' xogħol prattiku u jqatta' xi żmien jaħdem bħala apprentista fl-industrija. Biex niftħu aktar fuq din ir-realtà, niltaqgħu ma' Mirjam Galja li bdiet il-karriera tagħha fis-servizz pubbliku u llum il-ġurnata taħdem fih dan l-ITS bħala manager għad-Dipartiment tal-Internships. Ix-xogħol tiegħi ġewwa l-ITS huwa li nieħu ħsieb ix-xogħlijiet tal-istudenti. Bħala parti mill-kors l-istudenti tagħna tibda mill-livell bażiku ta' foundation sal-baċċellerat għandhom ix-xogħol parti integra mill-kors tagħhom. Jiġifieri l-istudenti tagħna ħajaqalgħu credits talli jaħdmu wkoll. Allura hekk jidħol ix-xogħol tiegħi u tad-dipartiment tiegħi li kull student niffaċilitaw dan il-proċess. Jiġifieri nibdew mill-bidu fejn nitolbu l-istudent jagħmel CV tajjeb, niġbru dawn is-CVs, inġibu opportunitajiet kemm Malta kif ukoll barra minn Malta, noħorġuhom lill-istudenti, l-istudenti jagħmel ir-riċerka tiegħu u jagħżel fejn jixtieq li jaħdem. Aħna mbagħad nibagħtu s-CVs tagħhom u referenzi li jtuna lill-industrija u l-istudenti jagħmlu l-proċess ta' interview. Wara dan il-proċess joħorġu r-riżultati, jiġifieri aħna dejjem hemm dan ix-xogħol min għadda minn forsi ma ntażilx, allura dejjem titterġa' tibda l-proċess biex terġa' tara fejn ħatallokah. Malli l-istudenti isib ix-xogħol li jixtieq u jaċċetta, imbagħad jibda l-proċess tal-kuntratti u wara li nispiċċaw dak il-proċess ngħinuhom ukoll meta ħajibda x-xogħol. Waqt il-żmien ta' xogħol bħala ITS hemm ukoll l-assessment, jiġifieri jkun hemm ftehim dwar it-taħriġ ta' programm li se jagħmlu u wkoll isir appraisal u dak huwa wkoll jidħol l-uffiċċju tiegħi fejn niġbru dawn l-evidenza kollha bil-marki li jidħlu ġo s-sistema tagħna u bekk iwasslu lill-istudent flimkien mal-korsijiet mal-modules li jkun għamel qabel ikun jista' jġibulu r-riżultat meħtieġ biex ikun jista' jiggradwa f'dak il-livell. Jiena nħoss li kull min jixtieq jaħdem fis-settur tal-ospitalità importanti ħafna li jkun team player, jiġifieri kapaċi taħdem ġo team, li tkun organizzat, li jkollok ċertu stamina, li tqum filgħodu tkun taf xi tagħmel u taħdem li jkollok dik l-enerġija kontinwa biex twettaq xogħolok tajjeb. U importanti wkoll li tkun tħobb taħdem man-nies. Da se jlaqqak ma' ħafna nies sew Maltin, sew barranin minn kull ġens. Ġifieri jekk inti tkun tħobb titkellem u tintaqa' man-nies, din ħatejn ħafna biex tkun ferħan taħdem fis-settur tal-ospitalità. Meta jiġu għall-internships, l-istudenti għandhom l-għażla li jaħdmu jew Malta jew barra skont il-livell u l-programm. Hawnhekk fejn tidħol Mirjam inkarigata li tikkoordina l-programmi tal-internships tgħin l-istudenti skont xi jeħtieġu u żżomm kuntatt mal-industrija ta' Malta u ta' barra fost l-oħrajn. Jiena matul dan is-snin rajt studenti li prattikalment jidħlu bħala tfal adolescenti ġewwa l-ITS. Jibdew it-teorija u l-prattika ġewwa l-istitut tagħna x'aħna għandna ir-restoranti tagħna wkoll fejn jistgħu jitħarġu, però malli jibdew l-esperjenza tagħhom li hija l-esperjenza reali fuq ix-xogħol barra mill-ITS, inħoss li hemmhekk l-istudent verament jitgħallem, jikber u ħanajdu hekk jiġri fil-karriera tiegħu. U naraw differenza kbira minn dak l-istudent li daħal l-ewwel ġurnata ġewwa l-ITS għal dak l-istudent li studjaw u wettaq prattika wkoll fl-industrija. Jiena nħoss li kbar sfida hija l-qabża mid-dinja tal-iskola għad-dinja tax-xogħol. Però il-vantaġġ li għandhom l-istudenti tagħna tal-ITS li dawn mhux se jibdew xogħol bħal kwalunkwe żagħżugħ li forsi ma komplix l-istudji tiegħu, l-istudenti tagħna għandhom is-support meħtieġ min-naħa tal-ITS. Hemm id-dipartiment tiegħi li qiegħed hemm il-ħin kollu fil-proċess tax-xogħol tagħhom u għandna dipartimenti oħra ġewwa l-ITS bħal Student Support Services Department li kontinwament naħdmu jitfid biex l-istudent ikollu
is-support meħtieġ la se jidħol fid-dinja tax-xogħol. Jiena nħoss u ngħidilhom lill-istudenti li f'dik l-età tenera ta' 16-il sena, 18, għandhom ma jibżawx mill-avventura u għandhom dejjem jippruvaw, ma jibżawx jippruvaw, jekk ma tippruvax f'dik l-età meta ħatibda tipprova. U fl-istess ħin però nserħilhom moħħhom li huma ħajkollhom il-qafas tal-ITS. Hemm strateġija li aħna dejjem nimplementawha, ġifieri dawn m'għandhomx għalfejn jibżaw li pereżempju jippruvaw ċertu xogħol għax l-ITS ilu jaħdem f'dawn l-affarijiet u wasanna nistgħu nipproteġuhom u ngħinuhom li jilħqu dan l-isfida potenzjal li jkollhom. Importanti wkoll li jkunu moħħhom hemm għal kull opportunità u ma jibżawx jiddiversifikaw, forsi bdew f'dipartiment u ma jibżawx jekk joffrulhom li jaħdmu f'dipartiment ieħor. Jiġifieri aħna nħeġġuhom li ma jibżawx mill-bidla u mill-avventura. Fil-karriera tiegħi l-ikbar tagħlima hi li qatt m'għandek tiġġudika xi student jew taqta' qalbek minn student. Kelli nista' ngħid intqajt ma' diversi studenti fis-snin passati li malli forsi tintaqa' ma' student tgħid Marelli da laqqas qed iħares lejja laqqas qed jiftaħ ħalqu jgħid kelma kif ħanaslu li da jaħdem fis-settur tal-ospitalità. U nista' ngħid li daw mhux ituk risposta biż-żmien li iħalluni ġieli bħalqi miftuħa ngħid ara dal-istudent kemm kiber, kemm wasal u kemm laħaq. L-edukazzjoni u żgħażagħ minn dejjem kienu għall-qalb Mirjam u bħala ta' 3 tfal u nanna ta' nepputi hija aktar u aktar tħoss li tista' tifhem mhux biss l-istudenti iżda wkoll il-ġenituri tagħhom. Il-milja f'xogħol Mirjam fil-fatt huwa li tara l-istudenti jikbru u jilħqu l-potenzjal sħiħ tagħhom. Il-fatt li jiena ta' 3 tfal u nanna ta' wieħed nista' ngħid li għenuni nifhem iktar fis-sens. Qabel kont nimmaġina kif forsi ġenituri ħossu jew nanna tħossa u ġieli forsi ġie xi student jgħidli għax jiena ma nixtieqx immur barra minn Malta ta' jiena ngħix man nanna u di żgur mhux se toqgħod mingħajri u jiena ħanimmissjaw u qabel kont forsi dak il-ħin nisimgħu u forsi anke forsi ġieli ntħaqt wara li telaq mill-uffiċċju. Issa m'għadniex ngħidlek sirt iktar sensittiva u nipprova nifhem iktar dak li jkun verament ikun qed iħoss, però xorta nibqa' nisħaq li għandna naħdmu li l-istudent infhemuh li din hija ħajtu u li jrid jibda joħroġ minn dik il-bejta tad-dar u jimraħ u jipproċedi f'ħajtu u li kultant tittamel sagrifiċċji titlaq il-membri tal-familja biex inti tikber. Barra minn hekk u liedi jgħinuni wkoll biex inżomm ruħi informata fuq speċjalment id-dinja teknoloġika u kif ukoll inżomm ruħi iktar żagħżugħa permezz tagħhom għax jekk tinqata' jien ma nkunx biżżejjed inħossni tajba li nista' nifhem lill-istudent. L-isbaħ memorji huwa waħda ta' kull sena meta jkollna l-gradwazzjoni. Hemmhekk jien għalija huwa s-sodisfazzjon tax-xogħol tiegħi li tara studenti bistejjer varji li kellhom u forsi anke ċertu background li kienu jġorru li tarhom b'suċċess jitilgħu fuq il-palku jiggradwaw. Barra minn hekk ukoll sodisfazzjon kbir tax-xogħol tiegħi huwa li dat 18-il sena issa qed nara l-frott. Nintaqa' ma' studenti li llum huma managers, diretturi, fetħu restaurants tagħhom, letturi. Jiena lija huwa ta' sodisfazzjon li jiena kelli parti żgħira mill-suċċess tagħhom billi provdejtilhom xogħol waqt li kienu huma u kont ta' sostenn għalihom waqt li huma kienu qed studenti tagħna tal-ITS. Jiena nagħti paril lin-nisa u l-bniet li jixtiequ jaħdmu f'da s-settur li jekk verament iħobbu li jaħdmu man-nies u jixtiequ li x-xogħol tagħhom ma jkunx rutina ta' kuljum,
biex ngħidlek, ġifieri jiena niġi ferħana x-xogħol għax kull ġurnata mhix bħal oħra. Ġifieri jekk dawn in-nisa futuri li jixtiequ jidħlu f'da settur jixtiequ li x-xogħol tagħhom ikun dejjem differenti u tintaqa' man-nies u tintaqa' ma' diversi nies ta' kulturi differenti, għandhom jidħlu għal dan ix-xogħol. Barra minn hekk wieħed tajjeb li jżomm f'moħħu li normalment kull min ikun ġo lukanda, ġo restorant, ħafna drabi ikun qed jiċċelebra. Allura inti qed dejjem taħdem ġo ambjent fejn nista' madwarek ħafna drabi jkunu ferħanin. Kif nistgħu naraw, l-industrija tal-ospitalità għalkemm impenjattiva hija waħda li tagħti sodisfazzjon kemm lill-istudenti infushom u wisq aktar lil dawk li jrawmuhom. U issa li kellna ċans ngħidu kelma ma' Mirjam, nistednukom tinaqdu magħna għall-episodju li jmiss fejn niftħu perspettivi ġodda f'ħajjet il-mara ħaddiema. Narawkom. Il-mara jixtieq jirringrazzja lil Ministeru għat-Turiżmu, lil Malta Tourism Authority u l-Institute of Tourism Studies.